Jien l-aħħar elezzjoni bħal ta' qabel votajt lill Partit Laburista, biss sfortunatament ħassejt li ġejt imqarraq kemm personali u kemm bħala tmexxija ta' partit, għax jien ma vvotajtx għal dat tip ta' politika. Jien il-politika li vvotajt għaliha li kont nemmen il-Partit tal-Ħaddiema, imma madux il-Partit tal-Ħaddiema, daġ il-Partit ta' Kastilja, ta' Tlikka, immexxija minn ammont nies u l-bħalna l-laburisti li ħadmu għal-partit, ngħidulhom il-laburisti żgħar ta' triq, ġejna warbin. Min qed jgħix Malta u għandu għajn ħfuċċu Alla taħ moħħu, meta tara daw il-niżriet li qed isiru, anke l-mod dażżar li qed jaqtawlhom il-kartuna r-roża semma is-saħħa u semma l-isptarina meta niftakar kont tifel niftakar il-mintof ta' x'bokka kellu bl-isptarijiet. Issa sejrin bir-revers, dan għax għandna mmorru ħna fil-privat. Jiena ħdimt ħafna għall-Partit Laburista minn mindu kont żgħir. Ta' eta żgħira ħafna kont nagħmel il-fjuri wkoll għal dik li għal-karrijiet tal-Battle of Flowers ta' Mejju. Kont ukoll nattendi ħafna dejjem il-Maċina, dejjem ma' Mary Louise Colero kienet għadha segretarju, kienet Stephen ukoll. Kontu taħdmu għal-partit. Kont ma tal-ġaketta ħamra. Jena l-lum ġejt bi proposta sejrax, jien nemmen li l-Partit Laburista l-lum huwa għar mill-Partit Laburista ta' żmien Mintoff. 25 sena nivvota l-Labour Party u bħalma għalaw dak fuq wiċċhom aħna żgħar u issa aħna ġejna l-akbar nies li aħna sirna nħobbu in-nazzjonalisti għax għalja inti u d-deputati kollha. U Simon Busuttil għalja titkellmu man-nies. Fl-elezzjoni li jmiss tivvota lill-Partit Nazzjonalista. Men qudiem jiena l-mara u erba' tful. Il-lavranti li kellna magħna kollhem. Kenna appuntamentijiet oħrajn ma' Simon Busuttil u ħadni meta jruħ. Joe Gerada, l-ex-laborist, għawek najdilom kuraġġ, ħbib, najdilom kuraġġ, unnu sodi mal-Partit Nazzjonalista nafu feqedin. Bizzejet najlek, David, minn fuq il-bankina tal-Gazzin tal-Nazzjonalisti ma ħoċ naddi. Illum il-ġurnat għand il-Gazzin tal-Nazzjonalisti, ta' Santa Luċija, il-Barja Fidi. Daw dejjem sawtu speċjalment lin-nies tagħhom u min ħadem minn qalbu u min ħadem bis-serjetà u min ħadem fl-imdafa dejjem sawtuh daw in-nies. Jiena kont wieħed minn dawk li blajt il-lixka li ħajkun hawn kollox sew li ħadkun Malta tagħna l-koll meritokrazija u dal-affarijiet. Imbagħad bdejt nirrealizza kif pereżempju jien naf privatizzazzjoni tal-isptar. Alla ħara samil għal-biħen, għax kienu kisru Malta. Mill-Parti Soċjalista ma tistennijiex di. U bad biex taxxa ma nafux xem fil-kontrat u paġni suwet u mux paġni suwet, għettefem. Jiena ħafna affarijiet oħra, zon or point, għabad taħħilu bċej. Jiena Simon impressjonani, bid-mod kif qed jaħdem u l-pakkabu ġenwin. U barra minn hekk anke l-mod kif ġejt mill-uħ fil-Partit Nazzjonalista. Il-bib sibtu miftuħ. Lil-minu ex-laburist. Biex ma jibżax jagħmel il-pass u jidħol u jiltaqa' ma' dirigenti tal-Partit Nazzjonalista għaliex vera akkoljenti u vera jagħtuk support. Le, jiena qatt ma votajt il-Partit Nazzjonalista għaliex dejjem kont laboristi jiena. Biss, issa qed nistenna l-elezzjoni li ġejja għax bekk nista' biss nagħtih messaġġ il dan il-gvern, alright, gburi li ħanivvota lill-Partit Nazzjonalista. Iġri tasal dik il-ġurnata għax hemm nistrieħ jien. Jaqqat ma' militajt fil-Partit Nazzjonalista jien dejjem militajt fil-Partit Laburista u kontattiv minn żmien il-Maċina kontattiv jiena ġifieri. Il-Maċina jien kont ma' tal-ġakketta ħamra wieħed minnhom konna security, konna waħdu l-kartollini, il-kartelluni, għala kemilna aħna, u kont nxandar fuq il-Superwanjen, laqas bit kien hemm liċenzja konna nxandru bi prova, fi żmien Karmenov Bonnici, ok? Ta' se kont laborist jien, imma jiddispjaċini, dak ma dux Partit Laburista għalija, dak partit tal-ftit ministri. L-aħħar elezzjoni jiena kont ovvjament il-President tal-Kumitat ta' Partit Laburista ta' Kirkop. Kiena dakinhar qed mal-Partit Laburista, ovvjament għamilt il-vot tiegħi, ivvotajt Labour, ħdim tal-partit u kollox, jiġifieri. U wara l-elezzjoni eżatt l-affarijiet bdew jinbidlu. U bdew jinbidlu b'mod li ma kontx qed nistenna dawn l-affarijiet. Minn dak li kien jgħid Joseph Muscat, ovvjament kien kollox il-kontrarju.
Ovvjament jiena minn ġol lokal ta' ħajkirkop dew ġejjin kelli elementi kbar, jien kelli bil-fors naddihom il-Joseph Muscat milli jidher Joseph Muscat. Der li kellu ċertu affarijiet li ma bdewx jgħoddu għal widnejh. Ovvjament da deċieda li laqa burġenza għalija, ovvjament ġewwa Kastilja, u għalli isma' għalli hawnhekk jew tgħid favur il-Partit Laburista jew inkella inti m'intix magħna. Muscat ovvjament kompla jirribatti billi għalli isma' għalli inti daqshekk għal il-Partit Laburista, beda anke jeddid li lill-familja tiegħi, bil-dan mhux xi ħaġa li isma' ma qbilniex. Okay. Spiċċa jeddidlek il-familja tiegħek da. Jien il-familja tiegħi ovvjament kienu wkoll Laburisti, illum m'għadhomx. Il-weġġa kbira li kelli illum ma tiġi wieħed fadal li biss jiena, il-Partit Nazzjonalista għaliex il-Labor l-għarrieri daħħa kbija. Dawn mhux jien biss, jiġifieri hemm ħafna nistħali. Jiena ħaġa waħda biss ngħid jiena, ivvotaw lill-Partit Nazzjonalista. Għaliex hemm ħaġa waħda biss. U l-Partit Nazzjonalista huwa l-unika partit li bħalissa qed jaħseb għal batut. Qed naraw dal-gvern li f'4 snin il-korruzzjoni kbira li għamel kienet xi ħaġa kbira ta' barra minn hawnhekk. Jiġri għandek ħafna affarijiet illi dal-gvern falla minn kollox. Dana il-gvern mhux li votajt għalih jiena żgur dal-gvern tal-blajta ta' Malta tagħna l-koll, tal-blajta ta' trasparenza, korruzzjoni zero. Fil-verità dan huwa gvern terba' minn nies il-kontra ta' kollox li twiegħed qabel l-elezzjoni. Jiena dejjem ġejt mgħallem ħanajtek. Meta kont iżgħar lill-Partit Laburista huwa gvern tal-ħaddiem u illum għandileta tiegħi illum għandileta tiegħi provajtu però diżappunta tal-darba. Sajmin Busuttil jitkellem onest, għandu viżjoni, nemmen ixraqlu ħafna ħajja l-mutejjaq. Illum nerbuċċi minn qudiem minn ta' fit-tesserat u l-lira u l-Partit Nazzjonalista. Minnu ngħidu aħna għajneħ f'postom minnu moħħu f'loku. Naħseb meta jara dat tifrik li qed isir u tkissir. Binti fl-elezzjoni li ġejja ser tivvota lill-Partit Nazzjonalista? Eżatt. Din sar tkun l-ewwel darba jew ġieli votajt il-Partit Nazzjonalista? L-ewwel darba. Inti tqajt ma' Simon Busuttil? Iva, kont persuna illi laqqas rid naraħ bajnejja. Kont ngħid dil-persuna kemm kiesa. Illum nirrabja miegħi innifsi. Konfermajt kemm m'għandekx titimbra bniedem. Għax il-veru kif kellimni l-persuna, il-veru jiġbdek. Illum il-ġurnata jiddispjaċini ma l-aħħar elezzjoni deċidejt l-nvota l-Labor. Ifhimni, ħassejt li kelli nagħmelek għax fil-verità jised fid-dinja dejjem tagħti dak iċ-ċans. Ħali naħseb kien hemm ħafna u r-riżultat deru. U issa x'qed tħoss? Ifhimni, daqs kemm li kienu jgħidu fuq in-nazzjonalista fuq 25 sena nemmen li daw mhux 4 snin imma anke sentejn naħseb għamlu aktar affarijiet żiena. Bit-tajb u l-ħażin nemmen li dejjem aħjar li tivvota n-nazzjonalisti. Fil-verità issa kif tajna ċans ħafna bħali li l-Joseph issa naħseb ħaqqu ċans jew Simon, no ta' ċans u jiġifieri. Mhux fl-aħħar elezzjoni ġenerali biss, naħseb illi bid-biddu twiliet ta' David jiena kont fil-Laburist. Għaddi niftakar li meta kont ta' 30 sena kont ġana libilita fil-Partit Laburista. Pero mhux il-Partit Laburista li naf illum. X'ħat tagħmel fl-elezzjoni ġenerali li jmiss? David ittadu li uħsib tiegħi se nagħmel l-elezzjoni li ġej illum il-ġurnata qiegħed ma' tim nazzjonalista xogħol dawk in-nies li ġew weġġar li ġew traduti saħar l-aħħar anke jiġej tradut. Biex dawk in-nies li ġew weġġar u dawk in-nies ġew traduti tinfittxuhom ħalli l-ftuħom għajdhom. Nappella dawk il-laboristi li qegħdin weġġar jgħalqu lejn Simon Busuttil ħajjit magħhom u jibatalihom malli jkunu jidu u jibatalihom. Jiena fl-aħħar elezzjoni fil-2013 kont qed nistenna b'ħerqa li jitla' il-Partit Laburista fil-gvern immexxi minn Joseph Muscat, kont nistenna li iwettaq il-proġetti li kienet wieħed. Dew jidru skandli lem għal-bidu bniedem tajt ħanatih il-benefiċċju tad-dubju. Jiena ħadd id-deċiżjoni u m'iniex sa nerġa' lura minnha, id-deċiżjoni sakrosanta illi fl-elezzjoni li jmiss jiena rrid nagħti possibilità lil Simon Busuttil u lill Partit Nazzjonalista ħalli jdaħlu politika li taħdem mod ieħor.
waslet l-elezzjoni, 4 snin ilu kont one of the new voters, ġifiri. Ħassejt li għandi nivvota l-Partit Laburista raġuni waħda, għaliex ħassejt li kien hemm bżonn ta' bidla, kien hemm bżonn li isma' jkun hemm new people, new ideas, kont il-milita fil-Kumitat ta' Santa Luċija tal-Partit Laburista. Kien hemm diversi momenti fejn jiena wkoll kont taħtinet ta' Joseph Muscat anke meta kien ġie anke Santa Luċija niftakar. U għaliex ħassejt li nixtieq nisimgħu aktar miqrib. By time, ġejt indifferenti ngħidu wkoll kif inhi wkoll fil-politika għaliex bad meta bdew jiġru ċertu episodji tal-Partit Laburista. Jiena wkoll issa ġejt avviċinat biex inkun kandidat isem il-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali fuq ir-Raba Distrett. Jiena grat u gburi anke li jiena parti minn din il-familja. Grat li il-Partit Nazzjonalista għaliex jiena l-Partit Nazzjonalista mhux biss fetaħ lil beraħ, imma iħallik taħdem. Il-fatt illi ma naqblux nitkellmu niddiskutuha u naraw eżattament niddiskutu flimkien. Fil-Partit Laburista hemm xi ħaġa li timutani. L-lum il-karmi għaddi iktar nirrealizza kemm kien kollox ippjanat sal-inqas dettal minn qabel. U x'kien il-moment li issa rġajt għamilt il-pass lejn il-Partit Nazzjonalista mhux tal-li jekk biss tal-li anke issa kandidat tal-elezzjoni ġenerali? U ħanajdlek kif għal ħafna paroli vojt li jiena waqfu il-programm. Mhux il-każ, jiena meta waqfu il-programm ovvjament. Kelli iktar leeway, iktar libertà li ngħid dak inħoss. Jiena bdejt nirrabja għal Joseph Muscat fil-moment li karozza l-ultim. Mbagħad meta waqgħet tal-żonqor, mbagħad arwar, meta tfaċċa tal-bana. Jiena ma nistax nifhem kif għataw li għadhom m'għandunawx li dan ir-raġel huwa mhux ta' min jabdah.